1798. Il-kavalliri ċedu l-armi lill-Franċiżi u magħhom iċedu l-Gżejjer Maltin. Il-ħakma li segwiet bdiet blajta tal-libertà u bil-weda li nqataw l-iskjavitu, l-Inkwiżizzjoni u s-sistema fawdali u li nagħta bidu għal-tradizzjoni kostituzzjonali. Sa sentejn wara il-Maltin irvellaw kontra l-ħakkema Franċiżi. Ħakkema li jażlu li jabbużaw mis-seta' li ngħatatilhom u li ngħataw għas-serq tal-patrimonju Malti. Kif taqbad tirrakkonta l-iqsar ħakma tal-Gżejjer tagħna? L-iqsar imma fost l-aktar qliel. Kif taqbad tirrakkonta ġrajiet monumentali fopra tal-arti? Il-mibki Maestro Joseph Vella għamel dan b'adattament mużikali minn siltiet ta' Rowishta, xogħol poetiku twil ta' Oliver Friggeri. Kontrarjament għal dak li forsi jaħsbu xi nies, jiġifieri l-oratorju għandu konnotazzjonijiet sagri biss. Wieħed isib li din il-forma mużikali tista' titratta wkoll diversi temi sekolari bħal pereżempju it-tema patriottika. Fil-fatt il-kompożitur Awċi Joseph Vella kiteb xejn anqas minn ħames oratorji li tnejn minnhom jitrattaw propju din it-tema patriottika. Hawnhekk qed nirreferi għall-oratorji l-Belt Rebbieħa u l-oratorju l-ieħor Rawixta li tnejn għandhom versi tal-professur Oliver Friggeri. Rawixta tiffoka fuq waqt mill-ġrajja ta' dan il-poplu, meta dan il-poplu qam kontra min qed jaħkmu, għax ħassu li mhux qiegħed sew, ħassu li mhux qed jiġi smart sew. Nafu li fi ġrajiet pajjiżna kien hemm diversi waqtiet minn daw, waqtiet li nfakru bċerta imħabba u rispett lej misirjietna. U fir-Rewwixta qegħdin naraw il-waqt meta il-Maltin qamu kontra l-Franċiżi bil-protagonista ewlieni fosthom Dummikil Xerri, li qegħdin naraw lil Dummikil Xerri li ħall ħajtu għal dan il-pajjiż. Din artna u ma jmissilna ħadd. Jekk ħlisna minn ħakma, ma rridux ħakma oħra fuqna. Irridu nażlu aħna x'se jsir minna. Żgħar iva, il-sera qatt, u dini l-ħalfa. Naħilfu bleħen wieħed quddiem Alla. Ħelsien jew mowt, mowt jew ħelsien għalina. Rewwixta ttellet għall-ewwel darba fl-1992. Dan ix-xogħol minn dak iż-żmien law qatt ma reġa' tella u Festivals Malta l-daqstant ħaset il-bżonn li terġa' tella dan ix-xogħol biex twasslu għand in-nies. Dan huwa proġett ta' 3 snin li bdejna din is-sena b'Rewwixta u se nkomplu għas-sentejn li ġejjin b'xogħlijiet oħra tal-Maestro Joseph Vella. Dan ix-xogħol kellu jittella ġewwa l-Katedral tal-Imdina iżda mħabba sitwazzjoni preżenti qegħdin intellgħu dokumentarju audjoviżiv. It-test ta' Oliver Friggeri li huwa wkoll l-awtur ta' Paolo ta' Malta, l-ewwel oratorju bil-sinna, tikkumplementa l-idjoma mużikali tal-Maestro Joseph Vella, l-ewwel sinfonista li produċa pajjiżna. Kompożitur li għalkemm tħarreġ fil-moviment neoklassiku, xorta ta' lok lill-idjoma lokali u mediterranja. Sena qabel ma' kiteb u l-oratorju Rewwixta kien kiteb il-mużika tal-Belt Rebbieħa bħala tislima lill-Vittorjoża waqt l-assedju l-kbir. U meta vviċinawh biex jikteb il-mużika għal Rewwixta aċċetta għaliex il-sentimenti tiegħu kienu marbutin ħafna ma tema u għadejjem mxtaq illi fejn ikun hemm oppressjoni mhix ġustifikata jirribellaw għaliha dejjem b'moti legali. U naħseb illi fil-mużika ta' Rewwixta irnexxielu joħroġ dawk li ħassew il-Maltin naħseb jiena ta' dak iż-żmien u xtaqu u l-istess il-feelings tiegħu għax kienet tema illi għalih kienet sagra ħafna. Maestro Vella bla dubju huwa wieħed mill-mużiċisti li ta' kontribut
enormi l-Orkestra Filarmonika ta' Malta. Kien bħala direttur, niftakar anka jien personali l-ewwel kunċert li daqqejt meta kont indoq mal-orkestra kien taħt it-tmexxija ta' Maestro Vella. Fil-fatt l-aħħar kunċert li daqqejt ukoll kien taħt it-tmexxija tiegħu ukoll. Però naħseb l-ikbar kontribut li ta' Maestro Vella huma l-kompożizzjonijiet tiegħu. Ħalla xogħlijiet kbar, anke niftakar meta konna on tour snin ilu, konna daqqejna xi xogħlijiet tiegħu dejjem il-kritiċi faħru ħafna l-kompożizzjonijiet tiegħu. Daqshekk, din darba l-illa tal-ħakkiema fakritna li m'hemm xejn li se jifridna jekk wieħed hu t-twemmin lil-sin u d-drawa. Se nqumu kif ma qomna qatt żmien ilu. Se nħarsu l fuq gburin bin-nisel tagħna. Mużikalment dall-oratorju huwa maqsum f'erba' movimenti u huwa miktub għall-erba' solisti, kora kwattro voċi u orkestra pjuttost imdaqsa. Jekk nazzarda ngħaddi ġudizzju fuq dan ix-xogħol, naħseb li apparti l-melodiji u sbieħ li fih l-armonija ricca u l-orkestrazzjoni brillanti tipika ta' Vella, il-kobor ta' dan l-oratorju jinsab fil-mod ta' kif Vella jirnexxielu ipenġi jiddeskrivi diversi protagonisti b'mużika kontrastanti għall-aħħar, dik li aħna fil-qasam operistiku nsejħula dramatic characterization. Frawixta il-ħoss li juża Joseph Vella bħala il-ħoss tal-kor, naturalment juża dak il-melodiji partikolari tiegħu li kulħadd jinnamra magħhom, melodija mill-isbaħ imma mbagħad b'dak l-istil kontemporanju filli qed tisma' dik il-melodija li tinżillek għasel sabiħa imma mbagħad il-background tagħha dak il-ħoss partikolari li Joseph Vella kien magħruf għalih. It-test ta' Oliver Frigiri tirrappreżenta l-espressjoni kollettiva tal-Maltin permezz tar-raħlin u l-Maltija. Flimkien ma' dialogu bejn il-ġenerali Vaubois u Dun Michel Cherry, eroj u simbolu tal-ġlieda tagħna kontra s-saħħar mingħajr jed, favur il-jed mingħajr saħħa. Jiena qiegħda nirrappreżenta il-parti tal-Maltija li ġiet miktuba għas-soprano. Il-Maltija fl-ewwel parti l-għanja tal-art tesprimi xieħet iħoss il-poplu Malti f'dan iż-żmien. Il-Franċiżi ħakmu lil-Malta u il-Franċiżi kienu qegħdin jitrattawhom bħala skjavi. Għalhekk ridu jneħħuhom minn hemm u qajmu r-rewwixta. Fuq rasna tħuf is-sħaba sewdena tad-destin. Fi qlubna tfur il-bikja tal-insiera misruqin. Missirijietna waqgħu u naqgħu aħna wkoll. Iżda għada jqumu wliedna li jifdu l dan l-iskol. Il-karattru li ħan interpreta fil-kunċert huwa ta' Dun Michel Cherry, eroj nazzjonali, li kien sot fit-twemminu u determinat li jirreżisti l-oppressjoni tal-Franċiżi tant li ma ddejjaq xejn ixerred demmu għal pajjiżu. Hawnhekk il-kompożitur Joe Vella uża l-vuċi baritonali bħala simbolu ta' nazzjon determinat, matur u fl-istess ħin sempliċi. Imma kien lest li jirreżisti l-oppressjoni tal-Franċiżi akkosta kollox. Fejn is-soltu l-vuċi baritonali fl-opri nsibuh bħala karattru ta' kattiv miġnun, hawnhekk huwa eroj matur fit-twemminu u sot u determinat. Insibuha f'opra ta' Giuseppe Verdi, Don Carlos fejn il-bariton huwa wkoll eroj nazzjonali. Don Poza li ma ddejjaq xejn imut għal Spanja, hawnhekk Dun Michel Cherry insibuh jagħmel l-istess, ma ddejjaq xejn imut u jikkonfront tal-Franċiżi għal pajjiżu. Eċt biss bil-patt tal-mot. Għaraft mil-bidu il-ħlas emili il-mot. Messejt geddumi ma t-tarf misnun ta' s-sejf. Jien naf bħal-nisi kif int ma taf xinuma l-aqs u l-faqar. Il-faqar ġerraħnieh għax foqra konna u foqra bqajna.
izdaqat il-sira. Il-parti tar-raħlija li jajja il-leħen tal-poplu, ta' dwejja li kellu l-poplu dak iż-żmien, hi kienet illi mexxiet nistgħu ngħidu hekk il-ħsibijiet tal-poplu. U bla ebda dubju ma se tajti għal ħadd iżjed ħlif il-vuċi tal-kontralt. Il-kontralt illi f'kull tista' tgħid mużika dejjem għandha dak il-karattru sod wara kollox il-karattru tal-Malti illi rid jeħles mill-oppressjoni. Kienet hi wkoll il-kontralt ir-raħlija illi qed titlob l-Alla l-waħdieni ibatilna mexxej. Ħalli aħna issa nkunu nistgħu nmexxu. Fil-fatt importanti wkoll wieħed jinnota kif tqasmu il-partijiet is-sopran, il-kontralt, it-tenur u l-baritonu. Fil-fatt jiena onorata ħafna li jiena bħala Maltija se nkun qed nirrappreżenta l-vuċi tal-Maltin kemm ta' dak iż-żmien u anka tal-lum għaliex le. U Alla, int li tmexxi d-dinja kollha. Kun int ukoll li tmexxi lil din il-gżira. Sibilna lil mexxejja li suquna sal-aħħar bla nitfixklu fil-modija. Bħala rwol fil-kanta ta' Rewixta, jien għandi l-parti tal-ġeneral Vubwa u għal-bniedem li Napoleon wara sitt ijiem ħakem il-gżira Maltija ħalli hawnhekk Napoleon kien għadhem in kampanja ta' ħakmiet f'diversi bliet Ewropew anke saħansitra l-Afrika għal-Kajr, kien dirett tal-Kajr, kellu bżonn il-flus u ovvjament la tritt il-flus. Beda soldati Franċiżi li baqgħu Malta bdew jissakkeġġaw u jaħtfu fideh debijiet mill-knejjes. Il-Maltin ħelsu ħanejdu hekk mill-ħakma tal-kavalliri ma xtaqux ħakma oħra aħra fuqhom u ovvjament irvellaw. Issa il-ġeneral Vubwa, il-parti li għandi jien huwa bniedem arroganti, fiżikament, kemm fiżikament arroganti, prepotenti, ovvjament rid jimxi bit tal-ħadit mal-Maltin. Ġifri, hawnhekk ħad araw tenur li mhux normali jkun f'dak ir-rwol, tenuri normalment għandhom il-partijiet tal-amorużi, darba għandu l-partijiet tal-kattif. Janis Blaġieh, sigħatkom fl-aħħar waslet. Stedintu l-mowt, ħuduha ċorma poloħ. Li daqs kemm hemm ġen fikom hemm ibeda. Fin-nasba li fassaltu biex toqtluna, se tmutu intom. Fir-Rewixta il-kor qiegħed jagħmel il-parti tar-raħlin tal-poplu. Qiegħed iwassal l-uġieħ tal-poplu, in-nuqqasijiet kbar illi kienet iħoss. U dan il-poplu ħafna drabi meta kien ħoss l-uġieħ, meta kien ħoss id-dwejja, meta kien ħoss l-inġustizzja, kien jingħaqad. Importanti ħafna kien jitlob il-Alla u nsibu diversi waqtiet illi il-kor, il-partit tal-kor, jishom talba, edin jitolbu lill-Alla sabiex jiqaf magħhom, iżomm sot il-dak li timexxuhom u jħelsuhom minn dan iż-żmien. Din sibuha komuni ħafna drabi fil-poplu Malti li jdur għal-Alla. Il-kor huwa protagonista importanti f'dan l-oratorju għax naturalment f'ġrajja bħal din il-poplu kien l-iktar ħaġa importanti. Naturalment fl-iskript tiegħu kemm min-naħa tat-text u kemm min-naħa tal-mużika taw importanza lill-poplu li huwa u l-protagonista ta' dan ix-xogħol. Mulej, li lil din l-art bid-dawn l-libbista u fuq għax ħett il-ħars ta' ġnus kburija biex minn dak ċokon jixref l-aqal tiegħek. L-espressjoni patriottika tal-Majestro Joseph Vella tmur lil hinn mitluħ ta' Rewixta. Tul ħajtu Vella ħadem sabiex jixhed għall-ħila ta' nisna bir-riċerka u d-dokumentazzjoni ta' kompożituri Maltin, bil-ftuħ tal-Iskola tal-Mużika u b'kunċerti fl-Amerika, fl-Ewropa u l-Ġappun. Kif kien jikkomponi x-xogħlijiet tiegħu skont kif ikollu jew xi commission jew inkella ikollu aptit li jikkomponi, għaliex mhux se tgħid ħanaqbad u nikkomponi. Kif kien jikkomponihom kien dak li jiġi f'moħħu iniżlu qatt ma kien jikteb notamenti
għatma kien jiprova fuq pjanijiet jew orkestri naturalment qabel ma jkun speċjal xogħol kollu kien kollox iżomm f'moħħu u mill-aktar fis kien ikun jpoġġih fuq il-karta direttament kien jikkomponi bil-lapes biex iħassar u jżid kemm irid. Bħala awċi nista' ngħid lil Joseph Vella nafu sa minn xkuniti. L-ewwel li ma nafu huwa bħala s-surmas tal-banda La Stella li tiġi biex ngħid jekk il-banda rivali tal-banda li jiena llum nokkupa il-posta l-assistent surmas tagħha ġifieri il-banda Leone. Però ma nistax ngħid li kelli xi konfidenza miegħu f'dak iż-żmien u nistqar li qatt ma tkellimna. Eventwalment imbagħad fl-1994 dħalt l-Università ta' Malta u hemmhekk kelli x-xorti lil Joseph Vella jkun il-professur tiegħi fil-kontrapunt analiżi tal-mużika u anki fl-istorja tal-mużika. Naturalment din ir-rivalità rivalità sana ta' bejn iż-żewġ banet kienet wassal għal diversi battuti bejnietna. Jien naf pereżempju aneddotu ħellu kien ikun meta kien ikun jikkorġi li xi xogħol u kien jgħid li ara ġew tiegħek tajba ta' però ara s-surmas tal-banda l-oħra kemm ħajoħroġ bidejat iżjed interessanti. Nerġa' ngħid din kienet tkun bl-ebda mod ta' disprezz. Kif qed tara, ġifieri il-ħbiberja tagħna bdiet tinbena ftit u nista' ngħid li meta kont nasal l-università l-ewwel ħaġa li kont nagħmel huwa li mmur sal-uffiċċju tiegħu u hemmhekk niddiskutu fuq kollox u fuq kulħadd. Però konna żgur niddiskutu fuq il-ħajja kulturali ġewwa Għawdex. Maestro Vella, bniedem li fister ħafna lija. L-ewwel net kien it-tjuter tiegħi fl-università, tjuter tiegħi fil-kompożizzjoni. U huwa kompożitur importanti fil-mużika Maltija. Ngħidu li huwa kompożitur importanti mhux hekk biex ngħiduha, imma kien kompożitur illi kiteb kull ġeneru ta' mużika u f'kull ġeneru spikka minn marċ tal-banda sal-iktar xogħol kontemporanju. Għandu segwaċi kemm f'Malta kif ukoll mad-dinja l-mużika tiegħu inxtedet kull imkien. Bħala jien personali nista' ngħid li kien it-tjuter tiegħi imma wkoll kien ħabib għax il-karattru tiegħu kien vera li jgħin. Fil-fatt l-ewwel darba li ddirġejt l-orkestra fil-Armonika ta' Malta kien bl-oratorju tiegħu dejjem fuq il-Verna, wieħed mill-ħames oratorji li huwa ikkompona. Minħabba li kien tant dejjem għandu xi jagħmel fl-affarijiet mużikali, ma tantx kellu żmien biex ifittex affarijiet oħra. Peress li ħajtu kollha kienet mużika, ir-rwolijiet tiegħu kienu kollha konnessi mal-mużika, sew ta' għallim fejn beda l-karriera tiegħu, sew bħala riċerkatur, pereżempju meta qajjem dak il-fervent nazzjonali l-arkivi li hemm ta' mużika fil-katedral bl-għajnuna tal-Bravo Dun Juan. Dana bdija kważi hu din ir-riċerka u kienu jsiru ħafna kunċerti tal-affarijiet tal-mużika li kien jeditaw minn manuskripti qodma. Dik wieħed mir-rwol tiegħu kienet dan kienet għall-qalbu ħafna kien isejħilhom il-ġojjelli ta' Malta daw il-mużika illi hemm ġol katedral kienet mitluqa u minsija kważi hemmhekk. Il-konoxxenza tal-maestro Joseph Vella fl-arkivju tal-katedral ta' fil-bidu tagħha fl-1977 meta Monsignor Giovanna Zoppardi kien qed jikkataloga mużika antika li kienet merfuha f'sakristiji tal-katedral u kien għarfu li kien hemm ħafna mużika li għad tiġi skoperta f'termini ta' esekuzzjoni, performances, recordings, editings u ftit wara beda jiġi mod frekwenti fil-Mużew tal-Katedral biex jagħmel l-ewwel editings ta' xogħlijiet kompożituri Maltin u Barranin fosthom l-eqdem li għandna bħal dik ta' Giuseppe Balzano, Uħu Domenico, Francesco Zoppardi, Benigno Zarafa, u Taljani fosthom Giacomo Carissimi, Vincenzo Tozzi u diversi kompożituri oħrajn. Wara li għamel ħafna editing li jirrikjedi xogħol ta' reqqa li l-editing huwa li inti
terġa tikkopja b'mod pulit biex ikun jista' jinqara mill-mużiċisti, allura fejn ma hemm partijiet migarmin jew neqsin jew li ċaraw biż-żmien, ikollok inti tagħti b'ħafna riflessjoni interpretazzjoni tal-moviment oriġinali biex jissegwi il-motivi tal-kompożitur ewlin li kun kitibhom. Fosthom, ġifieri niftakar li fl-1980 Eżattament f'Novembru, 40 sen ilu, kien tella kunċert bl-isem ta' mużika restituita, ġifieri mużika li reġgħet ingħatat lill-poplu, għaliex il-poplu kien għadu ma semaħħiex. Mużika kienet ilha mijiet ta' snin merfuha fil-kaxxarizzi tal-katedral u għalhekk sfortunatament għal ħafna snin nieqsa il-poplu ma kienx jaf biha. Bis-saħħa ta' Professor Vella din il-mużika reġgħet ingħatat il-ħajja. L-aħħar xogħol ta' Vella fost il-ħafna xogħlijiet li rrekordja wkoll tul id-diversi snin tiegħu rrekordja il-Requiem il-kbira ta' Antonio Nani li kiteb b'dedika tal-mewt ommu fl-1879 u Professor Vella ftit qabel ma miet propju fl-2017 ir-rekordja ġewwa l-Bulgarija għaliex rid kor maskili. U għaw Malta ma tipprovdix, ma kienx għaw biżejjed vuċijiet maskili biex tkun tistassir performance tagħha. Sar recording ġewwa l-Bulgarija, din il-Requiem il-kbira li fiha 17-il moviment. U tellawa barra minn Malta u mbagħad ġiet irrekordjata u għadna ngawduha sal-lum il-ġurnata. Kunċert li kien jagħmel bil-mużika qadima ta' erba' seklu ilu. Mill-arkivju tal-katedral kien anke kieku studenti u mużiċisti mill-School of Music li tagħha kien il-kap kien joħodhom barra biex ixerret il-mużika tagħna, wirt kulturali tagħna barra minn Malta, barra minn pajjiżna, li ħafna minnhom kienu jaħsbu l-barranin li minħabba li aħna tanżar qatt ma kellna dan il-wirt storiku. Fil-preżent kien juża ħafna poeżiji ta' poeti Maltin u jimmużikom. Pereżempju Anton Buttigieġ, il-kebbis tal-fanali, li Joseph Kalleja, tidher li il-favorita tiegħu għax iduqqa ħafna postijiet. Saħti wkoll jiet inħossa tmut kuljum. Maestro Vella kien pedina importanti għall-istorja tal-mużika Maltija u fi żmienu tella ħafna xogħlijiet kontemporani. Parti importanti minn dan il-proġett huwa l-fatt li ser jinqalb b'mod diġitali u għaldaqstant riċerkaturi u studenti se jkollhom l-aċċess għalih tul iż-żminijiet. Ħaġa li impressjonatni ħafna wara t-telfa tiegħu kienet li hu bravu u li kiteb ħafna mużika ta' livell għoli dik jgħidha kulħadd. Però impressjonatni ħafna il-rispett u kemm kien mirqum tajjeb min-nies wara mewtu, in spite of the fact li hu kien li ħafna u mingħajr pretenzjonijiet. Dika impressjonatni ħafna li jiena forsi f'ħajtu qatt ma apprezzajtha u qatt ma tajt kasa ħa ngħid hekk. Se ningħaqdu biex lil-ġensna ma narawx aktar mirfus. Se nibnuh biex bil-għaqal tagħna jieħu semu fost il-ġnus. Ma waqgħinniex għal xejn fil-modi taħt is-swat tal-barranin. Din hija s-sija li stennejna. Din hija s-sija tal-Maltin. Rewwixta ġiet mejjuna mill-Maltese Composers Fund, li huwa fond li jiċċelebra l-kompożituri Maltin. Festivals Malta ħasset il-ħtieġa illi taħdem flimkien mal-familja Vella biex jittella dan ix-xogħol ta' rewwixta kif ukoll xogħlijiet oħra
tal-Maestro Vella, kif inhuma Beltrebbieħa li ħadd tella sena d-dieħla u anka Valerjana li kien xogħol li għadu mhux lest tal-istess Maestro. Festivals Malta ħadet l-inizjattiva biex ittella simposium dwar rewwixta fejn kollegi u studenti tal-Maestro Joseph Vella inaqdu flimkien biex għamlu din id-diskussjoni digitali. Festivals Malta qed ħares il-qudiem issa biex dan ix-xogħol din rewwixta tittella wkoll fiżikament is-sena d-dieħla. U allura għaddej xogħol bejn il-kor, bejn l-orkestra u nies oħrajn biex dan ix-xogħol jittella fil-Katedral tal-Imdina is-sena d-dieħla. Dawn l-inizjattivi jagħtu ġieħ lill-artisti kbar tagħna, kif ukoll lill-drajjiet nisna billi ġeddulna l-memorja tagħhom għall-futur qarib. Ġieħ akbar jista' jingħatalhom billi fil-ħidma tagħna ta' kuljum u fil-produzzjonijiet artistiċi tagħna inkomplu nirsistu għall-eċċellenza u għall-espressjoni tas-sow lokali. Palma għamel Maestro Joseph Vella.